biex nibda lil-Pastor Gordon u lil-Pastor Mariella ta' l-opportunitajiet li dejjem jagħtu lil uliedhom u grazzi tat-tagħlim siewi li jtuna kuljum. Nixtieq nirringrazzja lil Alla li uża dil-vessela biex jitkellem u jgħaddi il-kelma li xi ħadd għandu bżonn. Xi ħadd minnkom u xi ħadd minnkom. Ħuti li qegħdin id-dar jew qegħdin fuq ix-xogħol jew xi sitwazzjoni oħra fil-ħajja tagħkom. Tinsew qatt li l-mulej jgħat magħna huwa il-ġebla tagħna fuq ix nistrieħu u taqtaw qalbhom qatt. Sitwazzjoni x'qed taffrontaw bħalissa minnhom xweħidkom u l-mulej jgħat magħkom, jgħat ħdejkom, qed jissapportjakom u f'isem Ġesu Kristu tiġu u tisimgħu minn hawn bil-grazzja tiegħu. Spiritu Santu nilqawk tkellem, imxi kif trid inti u tħalli xejn minni jitkellem imma tkellem dak kollu li f'qalbi poġġejt inti mulej qaddis. Nixtieq nibda bit-titlu. Kif ġitni din l-opportunità mal-ewwel ħassejt dan it-titlu. Itgħallem isma' il-vuċi tal-fidi. Kemm ilna hawnhekk nisimgħu. Hemm vuċi li qed toħroġ din il-fidi. Mingħajr il-vuċi ma tistax ikun hemm fidi. Mingħajr is-smieħ jgħidlek il-mulej ma tistax temmen bil-fors tittisma' u għalhekk importanti li meta inti taqra il-kelma taqra ħatajjat. Ħalli inti bħalma smajna ħafna u hekk inti tidħollok ġo qalbek u tarbilha. Tajt x'inhu jipprova jgħidli, fejn ħatwassalni. U fid-dinja għandna ħafna vuċijiet li jfixkluna. Mhux tal-għadu biss, tan-nies ta' madwara tal-familjari tagħna dejjem ħajjiġu kif trabbejna, kif inhi id-dinja. Tuħ ta' qalb, kif suppost, kif nara, kif inħoss. Imma il-mulej hawnhekk qed jgħidilna isma' il-vuċi tal-fidi. Issa l-vuċi tal-fidi nafu li hija Ġesu Kristu għax il-vuċi tal-fidi biss tiġi mill-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla Ġwanni 1 jgħidilna li l-verb kien ma' Alla, kien mill-bidu u kollox sar bih. Għalhekk il-mulej meta jitkellem, meta mexa fuq din l-art, kollox kien jaf għaliex għax qatt m'għamel xejn li missieru ma raħx jagħmel. Qatt. Nirringrazzjawk, mulej qaddis, li inti ġibtilna dil-kelma tat-Testament il-ġdid li jkompli jiftaħ il-verità fil-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Issa d-dinja mhux dejjem għandha integrità u laqqas għandha l-abilità biex dak li tajt twettqu. Però Alla għandu l-abilità. Jekk immorru Ġenesi 1, naraw li Alla qal bil-kelma u hekk sar. Hemm il-ħoss, hemm vuċi. Right? Hemm vuċi. Alla qal u d-dinja saret. Alla qal u l-ħxejjex kienu. Jiġifieri Alla għandu l-abilità li jekk hu qallek xi ħaġa, toqgħodx tajt għax jiena m'iniex kapaċi ta'. Le, la Alla qallek ġarak. Alla huwa l-bidu u huwa tmiem. Alla ġara, id-dinja tibda u tispiċċa. Alla mhux qed jistenna li inti, Alla ġa jaf li jekk huwa qallek inti qejbil ħa tagħmilha. Issa, bħalma l-għadu mar fid-deżert meta Ġesu kien qiegħed isum u ttestja lil Alla meta pruvaħ fuq il-kelma stess innifisha, Alla kien jaf min hu.
fi Kristu, għalhekk seta' jaqaflu. Seta' jaqaflu lix-xitan. Issa l-mulej b'dil-kelma isma' l-vuċi, isma' lili. Matul il-ġurnata, fil-problemi tiegħek, fil-muntanji tiegħek, isma' lili. Dak li tnalmek, tintilifx, taljinax rasek f'dak kollu li qed jiġri madwarek. Isma' lili x'ingħidlek li jekk jingħatlek li ħanoħorġok minn wied mudlam għax jiena huwa d-dawl afdani. Għax għalhekk qed inkunu ħafna oppressati. Għalhekk qed inkunu ħafna mdejqin għax minflok qed nisimgħu il-vuċi tiegħu tal-fidi li toħroġ mill-kelma qed nisimgħu meta jkun hemm ċirkustanzi fil-ħajja tagħna ta' mart, ta' flus, ta' tfal forsi ma jkunux lej il-mulej, affarijiet kull wieħed għandu wixu differenti. Qed nimxu ma' dak li qed naraw. Issa niftakru li l-għadu dik biss li għandu l-opportunità. L-għadu b'dak li qed jurik f'għajnejk, li qed idaħħallek f'moħħok jista' jaġixxi fuq din id-dinja. Jekk inti ma ttieħx awtorità bħal hekk b'vuċi, u ma jistax jaġixxi. Għalhekk il-mulej illum qed jgħidilna, isma' il-vuċi tiegħi. Tħallix ix-xejra ta' din-dinja. Iġġorrok magħha għax ħattaqlek, ħatoħorġok mit-triq, ħatitfixkel. Ibqa' ħares lejja, jien id-dawl. Anke meta tkun mixja fid-dlam jiena għandek dak id-dawl miexi taqtax qalbek. Ibqa' ddikjara li jiena hu li ħanwaslek għat-tarf. Mhux għax int kapaċi imma x'jien fik kapaċi inti ħatara l-vittorja tiegħek. Toqgħodx tibża. Ix-xitan dejjem ġej biqtuħ ta' qalb. Dejjem. Huwa xogħlu. Ix-xitan tellif u qed jipprova joħodlok kull naqa' tama li inti jkollok. Kull naqa' tama, għaliex għax hu tellif u iktar ma jrid jieħu l-uliet il-missier għax il-kelma tgħidilna ħadd ma jiġi għand Ġesu jekk il-missier ma jwaslux għandu. Issa hu jrid jisraq il-uliet tal-missier għax il-missier bħalma tgħid tal-iben il-ħali meta jintiliflu mqar wieħed, il-missier b'qalbu maqsuma jkun. Għalhekk nitlobkom biex nimmeditaw fuq il-kelma tal-Alla, mhux meta naqrawha u meta nisimgħuha biss, imma meta nkunu għaddejjin b'daw il-momenti mudlami tagħna biex ma nintilfux max-xejra ta' din-dinja. L-għadu żgur meta provajna nagħtu ħajjitna lill-mulej, żgur, ħanġib xi eżempju, għamel minn kollox biex in-nies ta' madwara il-vuċi tan-nies ta' madwarna jaqtawlek qalbek biex inti ma tiġix għand il-mulej. Sewwa, imma inti bqajt ippersisti li jiena rrid immur għand il-mulej. Dik x'kienet? Il-mulej ġabek hawn il-missier għand Ġesu, imma inti użajt il-fidi tiegħek u użajt dik il-vuċi tal-Alla, il-persistenza tal-Alla biex inti bqajt imwaħħla mal-kelma tal-Alla. Jekk immorru Matthew 14:27. Għawek ħanaqra xieġralu Pietru. Meta il-mulej kien jgħid fuq il-baħar u qallu ħaniġi. Mela. Ġesu jimxi fuq il-baħar, ħanaqraħa mill-bidu. U minnu fih ġiel id-disċipli jitilgħu il fuq id-dajsa u jmorru qablu ix-xatt ieħor. Sakemm jibgħat lin-nies
Wara li bat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar. Titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Il-maltemp tagħna da. Fir-raba' Sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma raw miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantasma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qallhom. Għamlu l-qalb. Jienu, tibżawx. Wieġeb Pietru qallu mulej. Jekk huwa int, ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja qallu Ġesu, inżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Hemmhekk sema l-vuċi tal-fidi, qabad miexi, bħalma nagħmlu ħafna aħna. Imma issa, meta ma baqa' xi ħares dritt, u beda jisma' lil ħna lawn u lem u jara x'inhu jiġri, ara x'jiġralu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, baża. Ħabat jereq u beda jgħajjad u jgħid. Salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu, għaliex iddubidajt. Ġifieri, hemmhekk qed naraw li id-dubju importanti li wafquh. Jekk aħna naqraw il-kelma tal-Alla, nafu x'inhu dubju, inti tarfu. Tarfu li mhux leħen Alla, Alla ħajibnik, Alla ħajinkoraġġik. Alla mhux se jaqtalek qalbek, jew ħajgħidlek int m'intix kapaċi, qatt. Ġifieri meta aħna nibdew inħarsu lej is-sitwazzjoni, aħna ħaninżlu. U l-mulej bdil kelma dal-messaġġ it-tajtil li tani dik li jrid minna kollha llum, tismax il-vuċi tiegħu li qed jipprova jiġi biex jaqtalek qalbek. Arak li jittanta lili meta kont fid-deżert, aħseb wara lilek. Imma jiena ma smajtux. Jiena rajt il-kelma ta' missieri. U tfajtu taħt saqajja. Qed jgħidlek hu awtorità fuqu. U għajdlu get behind Satan, iqaf m'għandekx awtorità fuqi. Alla biss għandu l-awtorità fuqi. Alla biss għandu l-awtorità fuqek, għax inkella dejjem ħatibqa' lura. Dejjem ħajjiġi xi ħaġa li dejjem ħajjitfak pass lura. U dik hija l-bażi li inti titgħallem qabel mal-mulej ħajtellak bankina fuq bankina. Importanti di, importanti immens li tiżraħħa f'qalbek u tfittex fuqha fuq il-kelma biex inti timbena f'dik il-vuċi. Issa, xi kultant meta ikollna kollox fil-ħajja, naqgħu fil-comfort zone, naqgħu warm look. Sewwa? Sorry. Lukewarm, għatta bil-kontra. Il-mulej l-iskop tiegħu ta' din id-dinja huwa sabiħ li inti jkollok kollox u b'abbondanza u bi prosperità. Right? Ħalli ħaddieħor anke jixxenna minn dak li għandek. U importanti, meta nkunu anke għaddejjin minn problema, sewwa, irranġa wiċċek, irranġa xarek, ilbes. Ħalli huma jaraw il-laħwa għaddejja minn di għaddejja, ma xorta baqgħet b'dik it-tama fil-mulej tagħha. Aħna rridu nagħmlu lil-mulej li ħaddieħor jixxenna għalih, nixbdu, nkunu kalamita. U l-ispirtu tagħna jaffettwa. Jekk aħna ħankunu dejjem qalbna maqtuwa u hekk, ħaddieħor jgħidlek jiena ma rridux bħalma ġieli jgħid il-pastor u l-kelliema l-oħra. Jiġifieri importanti li nimbnew bil-kuraġġ. Forsi anka ġili qed temmina majda, tajċ il-kontra, aħna aktar imdorrijin, ingergru. U Alla jobodu tgergir.
Alla jobodi d-gergir. Issa ħammuru 1 Korintin 10. Għanorikom. Ħanibda naqra minn 3. Il-koll kielu da qed jitkellem fuq ta' Iżrael sewwa. Meta ħariġu kien ħajħroġhom daw dik ta' Mosew bdew igergru dik ħanejt. Il-koll kienu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tas-sew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom. U din il-blata kienet Kristu. Madankollu, biċċa kbira minnhom lill-Alla ma oġobbux għax jikol għawu mejt bid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ ħżiena bħalma ixxenqu huma. Tmorrux wara l-Alla tfolot kif għamlu xi ħut minnhom bħalma hemm miktub, il-poplu qad bil-qiegħda jiekol u jixrob u għamu jixħalaw. Anqas ma għadda niżnu kif xi ħut minnhom żnew u f'jum wieħed mietu 23,000 ruħ. Anqas ma għandna nġarbu il-mulej biex xi ħut minnhom ġarbu erduhom is-srieb. Anqas ma għandkom tgergru kif għamlu xi ħut minnhom u eridhom il-qerried. Hawnhekk qed jurina li meta aħna ngergru qed nagħtu lil-għadu awtorità sewwa biex hu rajt jagħmlilna l-ħsara għax qed intuh id-dritt. Jekk aħna qed ngħidu jiena il-mulej telaqni ħaj jitfallek iktar affarijiet biex lilek iġalqek temmen li l-mulej telqek. Imma l-mulej qatt ma jitilqek. Nagħtu każ jien naf għandek finanzi baxxi bħalissa, rajt, iktar ħajafas fuqek għax hu jaf dak li inti għandek nuqqas għalih. Rajt, jiġifieri inti ma tix tgerger. Rajt, titfaħħar il-Alla u temmen f'dik il-vuċi li jitfa' fik, jiena nbirkek, jien nipprovdilek afdani u tara kif noħorġok minn dan kollu, imma tittafdani. U importanti wkoll li nonoraw il-mulej. L-offerta u d-deċma hija għaddisa għalija għax huwa l-unika mezz tiegħi jiena kif jiena nista' nonora il-Alla bin-naqra li jtini. Narġa' nrodlu lura. Grazie mulej. Mela, immorru fl-iskrittura 56 Mark 5:25. Mark 5:25. Mara li kienet ilha 12 sena u tmur għand tobba emnet li l-mulej jista' jfejjaqa. Għamlet minn kollox, marret u missitlu l-libsa u fieqet. Issa, għamela fin-natural li kont inti. Li kieku ħatisma' ma tismax il-vuċi li qed jgħidlek il-mulej tal-fidi, il-vuċi tad-dinja, ħatoqgħod tgħidlek, hemmhekk dieħla tmurx. Mux mela dak ħaj missek, mela dak ħatilħaq tmissu inti u min jafx ħajjgħidu bik għalfej ħatamela. U tmurx irridu ma nagħtux każ daw il-vuċijiet qed nispjega. Fimt li kieku irridu noqogħdu attenti li il-miraklu tagħna, l-affarijiet tagħna ma nitilfuhomx b'nuqqas ta' fiduċja fih.
għax ma nisimgħux il-vuċi tiegħu. Sewwa, Ħana l-istess. Wieħed Samuel 9:28 talbet il-mulej li tija jibben. Kelma qal il-profeta ma qadix tiddubita u marret ferħana mimlija li ħajfeħ dak li qalla l-mulej. U l-mulej taħħal Samuel offritu lila zammet il-weda tagħha. Jiġifieri importanti wkoll li meta wedu xi ħaġa lil mulej aħna nżommuha. Mhux għax inkunu ħadna dak li kellna nieħdu nitilqu lem u ninsuh. Jekk wedna xi ħaġa nżommuha għax hu dejjem lejali lejna, dejjem jagħtem għalina u meta jwedna xi ħaġa itijilna. U mhux talli taħħa iben, talli taħħa iktar. Grazzi mulej. Amen. Jiġifieri kelma qalla l-profeta semat u rċiviet. Issa ħammorru f'Daniel. Daniel 5 minn 13 sa 30. Sirak, Mesak, Abednego, sewa l-istorja ta' Nabucodonosor. Amen. Nabucodemus, insomma, dak. Imma Daniel 5:13-30. Sewa. L-istorja tagħhom hija vera għalija, vera sabiħa fil-fidi. Għax urew kemm inti tkun imħawwel bħal meta jgħidilna l-mulej. Issa daw laqas kellhom kelma, daw kellhom vuċi. Vuċi kellhom biss. Right? Ma kellhomx il-kelma, ma kellhomx l-ispirtu tal-Alla ġo fihom. Right? Imma tant avdaw f'dik il-vuċi li kienu lesti li jitlu ġo n-nar għal Alla. Biex, right? L-ewwel nies kienu jirrispettaw il-nadu boko. L-re kienu jirrispettaw, jiġifieri dejjem kien hemm dak l-onur. Però meta u ġalhom jagħmlu xi ħaġa kontra Alla, hemmhekk le. Hemmhekk le, m'għamluhiex. Right? U din l-istorja nitlobkom vera biex timmeditaw fuqha. U titlu fiha għax għada pitada din l-istorja hawn min ġaet jagħmilha barra minn Malta. Right? Għad jista' nkunu aħna. Li immaġina il-fosos tal-Furjana, dawk in-nies kollha, right? Kulħadd timil wara xulxin dak il-ħoss u inti tittibqu għalija biex tgħid le għax il-mulejek qal. Ikun hemm xi liġi, ikun hemm xi ħaġa sewwa li inti ma taqbelx magħha, right? Mhux qed nitkellem fuq gvern jew hekk hawnhekk x'inhi, right? Ikun hawn sitwazzjoni fil-pajjiż li inti ma taċċettaħiex. U tqum għax Alla jgħidlek le. U tqum int quddiem dawn in-nies kollha. U tkun lesta li tgħid le u jrid ikollok dik ir-revelazzjoni ta' fiduċja li jakkosta kollox int ħatajt le u Alla ħajħorġok minnha. Għax mhux qed tidħol inti fiha, mhux qed tagħmel xi ħaġa ta' preżentazzjoni, right? Jekk Alla qallek le, right? Onora il-kelma tal-Alla. U Alla jipproteġik. Għal kull aġir hemm konsegwenza. Right? Alla dejjem jaħfer, però jekk tisraq, Alla ħafillek imma għandek konsegwenza. Jiġifieri jara kemm importanti li tisma' il-vuċi tal-Alla. Il-vuċi tal-fidi tiegħek ismagħha. Importanti, vera nirrepeti il-kelma imma tant dam jirrepetiha. Importanti li nisimgħu di, għax issa hawnhekk inkunu iwa x'għandna l-fidi u xejn ma jkun għali. Imma mbagħad meta noħorġu hemm barra u jiġi rieħ hemmhekk that you have to stand firm fil-fidi li tallimt hawn. Meta tiġi l-oħt jew il-ħija jittesti għalek il-fidi u l-feelings tiegħek. Right? L-offiżi ejja nelbuhom. Ejja nitilgħu over għall-offiża għax l-offiża taqalak mill-pjan tal-Alla. L-għadu jekk jaf li di inti taf li valenu mhux ħajtijilek. Imma jekk taf li l-oħt
ħatejdlek xi ħaġa u int ħatweġġa u ħatitlaq il-barra, ħajuża u ħataqalak xorta. Adam u Eva, nagħmlu ta' Adam u Eva. Adam u Eva kellu raġun li qal, imma ħariġa mill-obbedjenza tagħha. Rajt, vera kienet sa tkun taf it-tajjeb u l-ħażin, jekk tikol mill-frotta, però ħariġa mill-obbedjenza. Għax Alla dik toħodix, dik tagħmilix. Ġifieri importanti li nisimgħu dak li jkun qed jiġri madwarna, nisimgħu dak li jkun qed jintqal, għaliex? Tħallix ir-rabja, tħallix is-sitwazzjoni ta' dak il-ħin, iġġalek taġixxi fil-ġisem, il-ġisem mhux talla, għalhekk qalilkom ġeddu moħħkom, għax meta inti tidħol minn dak il-bieb u tagħti ħajtek il-mulej, l-ewwel li jinbidel l-ispirtu. Baqalek transformazzjoni twila f'dan il-ġisem. Jekk tkun fortunata ta' 7 snin ta' ħajtek il-mulej it-tfal, però kellhom 7 snin fid-dinja li jridu jġeddu moħħhom għalih. Aħna nitkellem għalija. Rajt 36 kelli meta tajt il-ħanina 36 kemm irrid nibdel, kemm irrid inġeddidlu moħħi. Għalhekk jgħidlek ġedded moħħok mal-kelma tiegħi biex inti tkun kapaċi tieqaf tnaffis tal-għadu. Ħalli titla' minn tarġa l tarġa, minn glorja l glorja. U naraw ir-rebħ fil-ħajja tagħna. Naraw ir-rebħ. Daw daħlu ġon nara l-Alla u qalilhom Alla tagħkom ħajsalvakom. Salvahom, imma tafx qalulu. Għasek ma jsalvanix. Xorta aħna ħanibqgħu fidili lejh, mhux għax jagħmel magħna nibqgħu fidili lejh għax hu the great I am. Għattafel. The great I am. Right. Nixtieq li l-poplu talla jagħmel di. U anka min jiżżewweġ jagħmilha di. Inti mhux għax iħobbok jew għax tħobbu, tirrispettah jew tħobbu lura. Right, nagħmlu iżwieġ. Jekk ma jħobbokx ħadd tagħmel da. Ma naħsibx li dak il-ħin qed taraħ mimli bimħabba. Jekk iġġieled miegħu, għax tagħmel? Titlaq Illum dili jaw fir-relazzjonijiet. Moħħhom biex jisimgħu il-vuċi tad-dinja. U itlaq, u imxi. Le, ftakar li la għażilta, la ħabbejta, xi ħaġa kellu, mur fl-ewwel imħabba, arġa' bħalma jgħidilna l-mulej. Il-mulej x'jgħidilna? Ejjew. Iftakru l-ewwel imħabba meta kontu tinnamraw miegħi, mhux kulħadd għaddej maġġel u sejjer. Ejjew għandi, ħanħobbkom ħanirrevelalkom il-glorja tiegħi, ħanirrevelalkom misteri li intom ma tafux. Il-kelma taqraħħa però l-kelma ma fihiex kollox ta'. Li jagħmel il-pastor li għamlet Marjella mhux miktubaw. Li ħadd tagħmel int mhux miktubaw u jrid jirrevelaħħulek. Tħallix l-għadu. Bl-alienazzjoni mhux ta' dnub. Għandek it-tifla titmur hemm u għandek hemm titmur hemm jien għandi tfal, ġifieri nafx ġifieri. Ma jimpurtax, għajt illum irrid naqra vers akkosta kollox u rrid nieklu bħal ma mmur nikol biċċa ħobs u ma joħod il ħadd. Thank you, Jesus. Amen. Qed tifhmuni. Please. All right. Ejja nikbru naqra u narfu x'jiġifieri patt. X'jiġifieri meta inti tiddeċiedi li jakkosta kollox bħat tfal. It-tfal mhux dejquni warmejthom lem. It-tfal paċenzja u nitlob il-mulej u titlob il-mulej. Rajt, meta jkun hemm problemi. U l-istess, kull persuna ta' madwarna, ħadd mhu l-istess, irridu nitalmu. Rajt, nisimgħu dik il-vuċi ħelwa tal-mulej, bħalma tuħu paċenzja bina. Nuħdu paċenzja bħaddieħor. U ma noqogħdux niġġieldu u nagħmlu ħafna konflitti. Fl-aħħar mill-aħħar isma' ħadkunu l-ġenna flimkien ta' sa tagħmlu. Il-vuċi tal-fidi hija sabiħa l-aħwa, tħallux il-vuċi tan-negattività tneħħilkom il-ferħ, the joy of the Lord. Right. Issa, li xtaqt ngħid ukoll huwa da, bħalma bdejt l-ewwel tal-prosperità. Il-mulej fid-dinja jixtieq li aħna noperaw fid-doni tiegħu. Mirakli, neħu xjaten,
u l-Evanġelu ħaj. Issa jekk aħna ħanoqogħdu naħsbu li aħna ħanamlu xi ħaġa qatt mu ħajsir. Meta tagħmel kejk inti? Isir waħdu l-kejk, titlob il-Alla u jsir waħdu l-kejk? Le, tmur, tixxi l-ingredjenti u tagħmlu. Issa l-fidi l-istess, jekk jiena rrid nara l-fejqan, irrid immur u mitidejja. Illum mort u ma rajt xejn, għax il-fidi tiegħi kienet żgħira, imma bdejt nikber. It-tieni darba mort ċaqlaq xi ħaġa. U ħatibda tara id-differenza, mhux għax Alla mhux kapaċi jagħmilha mill-ewwel, imminti bħalma qal il-bieraħ Tom Brown. Fil-proċess qed tikber fil-fidi. Xi ħadd ma qamu telaq jimxi jiġri, kollox għandu l-esperjenza fil-ħajja. Orajt, ħanajdi, orajt, u nipprova nagħlaq biha. Mela jiena għandu ħabta l-mulej. Li meta jkun ġejja problema, jidilli fil-ħolm, inkun naf, nuħaqata, aħfilli mulej, imma jurini. U darba minnhom, mhux wiċċu nara, imma naf li l-mulej, nara l-figura tiegħu insomma. Darba minnhom kienet ġejja xi problema. U qed narani taslima fuq u qed nisma' xi ħadd ikellimni, s'issa mhux qed nirrealizza, qed nisma' xi ħadd ikellimni u jgħidli tibżax. Ġejla du għalik, jimmijak, huma ma jafux li inti taf. Ek. U nara dajsa ġejja fil-baħar. U nara ġi irġiel tlieta jekk jisom tal-mafja. Ġejjin għalija, insomma. U f'daqqa waħda qed niċċaqlaq. U miexja hekk, u miexja. U qed nirrealizza li mhux jien miexja. Inħares hekk. U nara. Is-sarbun tal-mulej, is-sandli, kif kienu dak iż-żmien. Nara il-lazz tiegħu, il-libsa u xaru u miexi. U qed nara ċaka abjad. U qed nara tiddajsa attrakkat. Għalli tinkwitax, għalli jien miegħek ta'. Tela, fid-dajsa relax, poġġa fuq il-ġemp tagħha hekk u tlaqna. Tkompli tamma li rid ngħid huwa da. Dak il-ħinat. Mela dit tfissera l-iskrittura meta jgħid we are hidden in him. Alla jrid li aħna noperaw fil-mirakli u fl-eġubijiet. Ħalli dawk in-nies tem barra jaraw li huwa duħaj u huwa temma lihom imma sakemm in-nies mara jarawx dil-glorja. Sewa li aħna qegħdin ġo fih u kull ma jiġi manifestat huwa arak li inti libsa lilu. U qed imetti jdejh. U qed ikeċċi xjaten, għaliex jgħidulu l-pastor, taf li rajdija kbira, taf li rajt il-Ġesu meta inti bdejt keċċin, għaliex? Għax kollox fismu, kollox, we are seated with him on the right hand of the Father. Why? We are in him. Jiena rajta, we are in him. He was just carrying me. That's why we don't have to run, because you go out of him. Tiġrix, għax ħa toħroġ minnu. U inti dik il-protezzjoni l-għandek li tibqa' fih u timxi miegħu. Jiena rajta nistantijilkom u dik li rrid nagħlaq biha, ħantijilkom, immeditaw fuqha. You are hidden in him. Inti barra għandek lilu, Alla lek jara lilu. Arawa bajnejkom, ankintom li jedinem, m'għandux jaqsam għax int dnibt allura. Mhux anke kulħadd jidneb imbasta. Tirritorna leħ b'qalbek niedma u tagħmel minn kollox biex dak id-dnub jekk huwa dnub affarijiet li ħajaqalawk mill-mulej ma tarġax tagħmlu. L-ebda dnub, imma speċjalment, orajt, jekk kienu ma tassess. Għax idaħlu spirti li inti laqqas biss timmaġina ġo fik, Alla għamlu qaddis is-sess. Alla għamlu qaddis. Imma meta inti ħadd ingħaqad ma' xi ħadd li m'għandux l-ispirtu tiegħu, jew ta' parsi għandu l-ispirtu tiegħu, dak li għandu ħajjiġi fik, għalhekk ma jridx Alla, u dawn mhux affarijiet ta' ċajt. Għalhekk ħad tiġi oppressata, għalhekk għandek tisimgħu. U Alla jkellmek mhux vera ma jkellmekx, Alla jkellmek. Alright? Alla jkellmek, imma inti tiddeċiedi, jiena meta nkun ħamel xi ħaġa, alright, mhux jgħidlek kontra l-persuna qatt.
għallu menu li qatt ma jgħidlek kontra l-persuna. Iqaf, daqshekk, hekk jgħidli. Iqaf daqshekk, tkomplix, jien naf li int ma tafx. Iqaf. U sirt nafdaħ. Sirt nafdaħ. Fil-proċess tal-battalji tiegħi jiena sirt nafdaħ. U anke intom tridu tafdawh, imma din meditaw fuqha. You are wearing Christ. Għalhekk Alla ma jarax id-dnub tiegħek imma jara lilu, għalhekk ix-xitan meta inti tiġi biex tkeċċih qed jara lil Ġesu, mhux inti qed tpoġġi jdejk fuqu, mhux inti qed tkeċċih. Ikbru fiha dil-fidi. Ħajjiġi żmien li rridu nqajmu l-mejtin hemm barra. Mhux aħna ma Ġesu. Imma jekk inti ħatibqa' tara lilek ma tista' tagħmel xejn, għandu raġun. Għandu raġun ix-xitan jgħidlek, int ma ħatagħmel xejn, iva naf, Alla ħajamel fija. Ġesu Kristu l-ħaj ħajamel fija. Imma jien irrid nippermettilu, rrid nara, rrid nikber fija. U toqgħodx tibża, metti jdek. Itlob, interċedi, hu awtorità. Taħħa lilek. Toqgħodx tistenna lilu jiġi. Isma' l-vuċi li qed taqra fil-kelma, hu awtorità. Lilek taħħa. Lilek taħħa xejn mu ħajinbidel jekk inti mista tqum minn hemm u tgħidlu bħal mettilkom l-ewwel get behind in Satan u m'għandekx dritt misna għax aħna maħsulin bid-dem ta' Kristu u tibda tiddikjara flok tagħmel il-kontra. U l-laħwa xi ġrali, il-laħwa sa nagħmel u kif ħanamel għandek il-Kristu jaf kollox u għandu qejbil, għandu t-tieni pjan bħal meta Abraham bħal meta Adam u Eva waqgħu ma waqgħetx id-dinja għalih, għalina ta' d-dinja, għalih le. Għaliex? Għax kollu ġa pjan lest. Jiġifieri jekk jiġri xi ħaġa li inti kontejja nagħmlu mod edha jinnaf qed tagħmel xi ministeru ma' xi ħadd u dak li ħortela ma jimpurtax. Alla għandu pjan ieħor għalik lest għalik, toqgħodx tinkwieta. Toqgħodx tinkwieta. Inti l-importanti li tibqa' miexja, tibqa' b'saħħtek, tibqa' tisma' dik il-vuċi tiegħu. U ħajħorġok rebbieħa fuq kollox. Żguru mhux forsi. Right? Imma arawhom daw l-affarijiet, ixxenqu għalihom, ixxenqu. Ma noqogħdux comfortable, lukewarm, għax għandna kollox, ma jonqosna xejn, m'għandix għal xiex, kollox għandi. Le m'għandekx kollox. Inti ġejt biex tagħti ħajtek il-mulej u tibda ħajja ġdida? Intom li qed tarawna minn fuq it-television, tibda ħajja ġdida, tagħmel xi ħaġa l-mulej bħal meta ġejt l-ewwel darba għatlu ħajt inti ilek. Ejja nkunu lejali. Ejja nkunu lejali. U jekk nagħtu kelma, nżommuha. Jekk iddeċidejna li jakkosta kollox, we are going to be faithful to him, tajjeb jew ħażir rajna jew ma rajniex, ma jfissirx li mhux ġejjax ma rajniex. Right? Kien hemm min dam 40 sena biex ra l-miraklu tiegħu, kien hemm min dam 100 sena biex ra l-miraklu tiegħu, imma sar. Finu f'waqtu, fl-opportun sar. L-importanti ma tiddawtjax. Il-mulej illum qed jgħidlek inti lest li tisma' l-vuċi tiegħi jew ħatibqa' tiġi hawn tisma' jew tisma' minn fuq it-television u meta tiġi l-ewwel battalja tereq. Għax ma tibqax tisma' dak li jiena għatlek. Lest. Jekk lest, il-mulej. Right, għalhekk ejja nitolbu tit-talba llum flimkien u niddikjaraw. Nirringrazzjak Mr. Qaddis ta' din l-opportunità mulej ta' din il-kelma mulej li inti ħriġt minn fomi mulej. Biex aħna mulej Qaddis natnu f'isem Ġesu Kristu, innixfu mulej Qaddis, nisħtu mulej Qaddis kull kelma mulej negattiva taqtuħ il-qalb li tkisser mulej u mhux tibni mulej, speċjalment il-pjanijiet tiegħek mulej. Fakkarna mulej Qaddis li inti għandek kollox ġa lest, kull ma rridu nafdawk. Nafdawk mulej. Grazzi mulej Qaddis tal-li tfajt mulej Qaddis il-xogħol tiegħek fina mulej biex aħna nkunu nistgħu wettquh fuq l-art mulej Qaddis. Grazzi tal-li fdajtna mulej. Ġeddet il-moħħ tagħna mulej Qaddis biex aħna naraw viżjoni waħda mulej Qaddis. Ma ta' Ġesu Kristu bħal mettilna ġeddu moħħkom. Grazzi mulej Qaddis. Issa lilkom li intom qegħdin ukoll tarawna. Nixtieq ngħid talba għal min għadu ma tax ħajtu l-mulej, għadu qed jaħsibha biex jagħti ħajtu l-mulej. Għati ħajtek il-mulej u ibda minn hemm. U tieħed ċans jurik minnu. Afdaħ bil-mod il-mod.
Ma toqgħodx tisma' l-għadu. Ix-xitan ħankellmek sew. Għax dak huwa tellif u Alla ġajaf, inti ma tafx. U ħajamel minn kollox biex jisraqlek dak li Alla tak, salvazzjoni. Tħalliex, għati ħajtek il-mulej u provaħ, u għara kemmu twajjeb il-mulej. Rajt, nirringrazzjak, mulej qaddis, li ħattini dil-opportunità mulej li jiena nati ħajti lilek. Mulej jinnemmen li jinti li bent Alla. U qomt minn bej l-imwiet. U hekk nemmen mulej li jinti ħatibdilli ħajti mulej. Ħatfawwarni mulej qaddis bir-revelazzjoni l-glorja mulej u tnaddafni b'demmek mulej qaddis. Grazzi li ġeddidni mulej qaddis u tmexxini fi triqatek. Fisem Ġesu Kristu, amen mulej qaddis.